Investiment ta' 450,000 euro se jwassal biex infrastruttura Malta tibni mill-ġdid triq il-kaffa fis-swieqi. Triq li kienet ilha mkissra u abbandunata għal snin twal. Mas-sebħ tal-jum tal-ħamis, il-kuntrattur mqabbad mill-aġenzija biex iwettaq din il-proġett beda eks it-triq bl-aħħar saf ta' asfalt. Dan wara li tlestjaw għatta xogħlijiet oħra li jikkumplementaw dan il-proġett. Fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm il-bini ta' aktar minn 700 metru ta' bankini mal-130 metru ta' kanali għall-ilma tax-xita u tisħiħ tas-sistemi tal-cables taħt l-art meħtieġa għas-servizzi tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni. Dan il-proġett beda ftit ta' xhur ilu wara li ftit ta' snin ilu il-Kunsell Lokali tas-Swieqi li l-entità responsabbli minn din it-triq talbet lill gvern jintervjeni bit-tiswija ta' din it-triq wara l-istqarr li ma jiflaħx għall-ispiża ta' dan il-proġett. Kien hawn l-infrastruttura Malta intervjeniet biex din il-pjaga residenti tal-madwar tissolva darba l-dejjem. Dan hu proġett wieħed f'ħolqa ta' proġetti li qed taħdem fuqhom infrastruttura Malta. Fosthom 170 triq li minkejja li hemm ir-residenti jgħixu fihom qatt ma kellhom kissja tal-asfalt.